Id-deputati tal-gvern, membri fil-Komitat tal-Kontijiet Pubbliċi, għamlu minn kollox sabiex telfu mill proċess ta' domandi li kienu misiru l-ex deputat mexxej tal laber u ex ministru Konrad Mizzi u d il-PAC. Dan kif id-deputati tal-Lejber mod partikolari Glam Banningfield u l-WIP, endi għallul, provaw is-siktu l-membri tal-oppozizjoni mill liwet u domandi leġittimi lil konrad Mizzi. U ma u li kienem mill li kienu sejsiru mistoqsijiet ġodda l-xida illi diġatelo u d il-PAC fuq l-istess Ma tana kollu, il-deputati Darin Karabot, Rebecca Borċu, Grejn Benċini, saħ u illi li ma kienem lebda ftejim. Fejn, wara li t-tijed vot mitlup mit deputati laburisti li ma proċess b'kollox ħamadwar warsija, ħareċ li effettivament ma kienem lebda ftejim. Iċer persin tal-PAC Darin Karabot saħ illi il-membri tal-gvern tal-Lejber provaw jamlu minn kollox ta kambetti biex telfu li deputati nazjonalisti mill-li jamlu l-mistoqsijiet li l-Konrad Mitzi. Intant, wara l-fuq minn sija ta' sospensjoni u argumenti, jena ta' tbidu għas-sessjoni ħafna ta' domandi l-Konrad Mizzi. Bnan tal-axħar jibqa bl-istess narrativa fejn ħalla f'tit xurilu. Kieġifiri jiddeċedi illa ma' jweġibx. Dr. Mitzi, inti tiftakar jek inti rrakkomandajċ li David Galja u Brian Tonna ikunu parti mill-Evaluation Committees? ma' risposta. Ma' tiftakar xifajaw le? Ma t-permetti, laġin t-ma konċi rispondi, ma t Ma l-ek dal-domandi. Mela, mela, t-permetti, laġin t issa. Abbazita xie xie t-tazzele ma t-respondi, okay. <inaudible> tink li t-inkriminali l-ek n-nifsek fuq ix. <inaudible>